Il-primawla tal-Qorti Ċivili preżeduta mill-imħallef Christian Falzon Xerri f'żewġ digriti li tat ċaħdet it-talbiet tal-Avukat Ġenerali Viktorja Buttigieg u tal-Ispettur tal-Pulizija Pauline D'Amato biex ma jitilgħux jiġdu fil-kawża tal-Aqda Repubblika kontra l-istess Avukat Ġenerali. Bil-qorti tinsisti li ma jistax ikun hemm skrutinju jekk l-Avukat Ġenerali ma tixiex. Il-kawża mill-Aqda Repubblika hija dwar l-allegata ġil skorrett ta' Viktorja Buttigieg fuq il-każ tal-Bank Pilatus fejn qed jingħad illi hi ma mexxietx kontra uffiċjali għolja tal-bank. Il-qorti issa konfermat l-ordni tagħha tal-10 ta' Ottubru biex l-Avukat Ġenerali u l-Ispettur D'Amato jitgħu jiġdu fis-seduta ta' tlieta. Il-qorti qalet ukoll li meta wieħed iqis illi t-taħrika kienet ilha li nħarġet mis-26 ta' Settembru, l-Avukat Ġenerali kien messa ħasbet qabel biex tressaq dan ir-rikors u mhux resqitu fl-aħħar mument. Intant f'deċiżjoni separata l-imħallef Ian Spiteri Bailey tal-permess lill-Avukat Ġenerali biex tagħmel appell kontra sentenza parzjali illi ordnat li proċeduri ta' kontestazzjoni kontra l-Kummissarju tal-Pulizija ma jibqgħux fir-rimit tal-Maġistrat Nadine Lija u jiġu assenjati mill-ġdid lil maġistrat ieħor. Iżda l-istess qorti rrifjutat illi tissospendi l-proċeduri ta' kontestazzjoni sakemm jiġi deċiż l-appell, illi jfisser illi l-proċeduri għandhom ikomplu. Jikkummenta ma' dan l-istazzjon il-President ta' l-Aqda Repubblika, Robert Aquilina. Dawn huma żewġ deċiżjonijiet illi eżew is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna u għaliex qed nitkellmu dwar żewġ uffiċjali tal-Istat illi tradew il-ġurament illi ħadu u propju gidbu. Allura aħna qegħdin nitolbu illi dawn iż-żewġ uffiċjali tal-Istat jitneħħew mill-kariga tagħhom. La ma jirriżenjawx min jeddhom għandu jkun il-Parlament Malti illi jimpiċihom u allura ineħħihom mill-kariga rispettiva tagħhom. Robert Cremona, Net News.